Ix-Shadow Ministers Jason Azzopardi u Kallus sejħu konferenza tal-aħbarijiet ma' sindku tas-Siġġiewi Karola Kwinina. Tkellmu dwar meta d-Dipartiment tal-Artijiet ħal gażin tas-Siġġiewi lill-Partit Laburista għax kienet saret talba mis-Sindku Nazzjonalista biex il-binja li kienet tintuża mill-Partit Laburista issir ċentru ċiviku. Kritikaw bl-aħrax it-tiġdid ta' konċessjoni li permezz tagħha il-Partit Laburista baqa' jopera minn parti żgħira ħafna mill-blokk in kwistjoni. Iżda mbagħad Karola Kwinina stess ammetta li ma kien hemm xejn iżomm dan it-tiġdid. Kien hemm imniżżel li ma tistax tiġġedded. Mela, il-konċessjoni saret fit-19 ta' Awwissu tal-2010. Hemm li ma tistax tiġġedded id-domanda tiegħek. Li qatt ma jkun hemm. Il-każ ta' Siġġiewi jikkuntrasta ma' dak li l-Partit Nazzjonalista għamel fraħal ġdid. Meta fraħal ġdid kien se jispiċċa ċ-ċens tal-Partit Nazzjonalista, l-awtoritajiet tas-saħħa talbu l-gażin biex ikabru spiżerija. Iżda minflok id-Dipartiment tal-Artijiet taħt ir-responsabilità ta' Azzopardi ħareġ sejħa biex il-post jintuża biss bħala gażin, bil-konsegwenza li tefa' l-offerta biss il-Partit Nazzjonalista. Mistoqsi dwar dan Azzopardi der skondu għall-aħħar. Seta' tissir applikazzjoni biex isir ċentru ta' saħħa. Permettili li ma spiċċa. Iwa jew le. Seta' tissir applikazzjoni biex isir ċentru ta' saħħa li tant kien hemm bżonnu f'dik iż-żona tal-pajjiż. Ta' saħħa wkoll kien il-proġett attwali, mhux ħolm. Azzopardi baqa' juża sejħa pubblika bħala skuża mingħajr ma raf li huma biss kellhom interess japplikaw. Hekk kienet tgħid li tista' tintuża biss bħala gażin kif tiġi intiegħu u tgħidli li rajt ħażin. Forma ta' trasparenza li seta' kien hemm hija sejħa pubblika. X'għandu x'jaqsam? Kienet tgħid il-gazzetta tal-Gvern, kienet tgħid illi seta' jintuża biss bħala gażin, mhux ovvja allura li intom biss applikajt. Le mhux ovvju, seta' japplika għaliha kulħadd. Bħala gażin. ċikku l-poplu jiftaħ gażin. Le. Barra minn hekk kien diġà maħsub fis-sejħa li l-Partit Nazzjonalista ikollu dritt tal-ewwel rifjut u bekk il-Partit Nazzjonalista kellu ċ-ċens tal-gażin fraħal ġdid imġedded b'25 sena filwaqt li kien u għadu jaħdem biex fis-Siġġiewi l-Partit Laburista ma jkollux lok minn fejn jaħdem.